Jismu Ismael Grima, żagħżugħ ta' 21 sena, residenti San Ġiljan li tilef ħajtu tragikament f'inċident tat-traffiku li seħħ f'Ħal Luqa. Miegħu kien hemm żagħżugħa ta' 19 sena minn Ħal Qormi li tinsab fil-periklu tal-mewt. L-inċident seħħ fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt għal ħabta tas-sija fi triq il-Kunsill tal-Ewropa f'Ħal Luqa fejn iż-żagħżugħ jidher li tilef il-kontroll tal-vettura li kienet isuq ta' tip BMW u baqa' dieħel f'ħajt. Mal-impatt il-karozza ġarbet ħsarat kbar tant li ż-żewġ żgħażagħ spiċċaw maqbudin fiha. Fil-post issejjaħ tim mediku flimkien ma' membri tal-Protezzjoni Ċivili li minnu fih bdew b'ħidma biex joħorġu liż-żgħażagħ mill-karozza. Sfortunatament Ismael Grima ġie ċertifikat mejjed fil-post fil-waqt li ż-żagħżugħa tieħdet l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Hemm kienet iċċertifikata li qed issofri minn feriti serji u li tinsab fil-periklu li titlef ħajjitha. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Varruġa fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Dan kien tmiem il-ġimgħa ieħor immarkat bit-traċedja fit-toroq Maltin wara l-inċident traġiku li seħħ fix-Xemxija il-ħadd li għadda fejn żagħżugħa tilfet ħajjitha wara li ttajret minn karozza. Sa dan it-tant ħafna qamu maħsuda bl-aħbar ta' dan l-inċident u bil-mewt taż-żagħżugħ magħruf aħjar bħala Iżi. Fil-fatt fil-medja soċjali diversi qraba u ħbieb selmulu u ddiskrivew bħala ġuvni twajjeb b'qalb ta' depp u maħbub minn kulħadd. Bosta qalu wkoll li dan iż-żagħżugħ ħalla din id-dinja kmieni wisq. Fil-waqt li oħrajn ġeddew il-memorji tagħhom ta' meta kienu iżgħar u fakru fil-kwalitajiet tajbin li kellu Ismael Grima. Min-naħa tiegħu fuq Facebook il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan Luqa sellem li żagħżugħ u wassal il-kondoljanzi li qraba tiegħu f'dawn il-mumenti ta' niket u soba. Min-naħa tagħhom f'post separati, il-grupp Valletta FC Youth Development Sector, il-Football Nursery ta' San Ġwan, kif ukoll Pjeta Hotspurs FC Academy esprimew id-dieqa tagħhom għal mewta traġika ta' Ismael Grima, l-ex-plejer kien fl-Akkademja tal-Belt, fl-Akkademja ta' San Ġwan u anke fl-Akkademja tal-Pjeta. Il-Valletta FC Youth Development Sector kiteb li Ismael kien lab ma' din l-Akkademja għal 3 staġuni, 2 staġuni fl-Under 17 u staġun ieħor mal-Under 19s qabel ma ngħaqad mat-tim ta' Ħal Qormi.